Malta qed turi kemm hija attraenti għall-investiment fid-Dubai Expo 2020 li kienet ġiet posposta minħabba l-imxija. Hawn pajjiżna qed jesibixxi s-setturi varji tiegħu fosthom it-turiżmu permezz tal-Padiljun Malti. F'Dubai il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri tkellem ma' bosta mistiedna distinti waqt il-ftuħ taċ-ċerimonja li mmarkat il-Malta Day fejn ħeġġeġ lil dawk preżenti sabiex jaraw x'għandha x'toffri Malta għan-negozju tagħhom. Huwa stqar li din hija opportunità sabiex jissaħħu r-rabtiet bejn Malta u l-Emirati Arab Magħquda u spjega lil dawk preżenti kif meta n-negozji f'Malta affaċċjaw sfidi bla preċedent f'pajjiżna dawn sabu l-għajnuna tal-Gvern u bekk ġew salvati eluf ta' impjiegi. Stqar ukoll kif il-fatt li Malta għandha programm ta' tilqim effiċjenti ħafna u apparti minn hekk il-ħidma tal-Gvern kienet utli sabiex Malta issa għandha lanqas rata ta' qatt fl-istorja tagħha. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise Gert Farrugia spjega kif din ma kienx biss opportunità għal negozji barranin biex jinvestu f'pajjiżna. Din kienet opportunità kemm għall-investiment u anke għal trade ta' kumpaniji Maltin li qed jiġu jesponu dak li jistgħu joffru lill-bqija tad-dinja. Preżenti kien hemm ukoll bosta artisti Maltin flimkien ma' elementi tal-kultura Maltija.